L-Organizzazzjoni Internazzjonali Forpos għadet tistenna informazzjoni minant il-Gvern ta' Malta dwar l-erbaljuni u pantera li nstabu frazzet fin-naxxar. Din l-organizzazzjoni issalva tad-dotta u toħsib annimali varji li jkunu fil-bżonn, fosthom klipuqtates abbandonati, annimali tal-irtiset li jkunu maltrattati u anke annimali tas-salvaġġ bħal orsijiet, felini kbar u l-infanti li jkunu qed jinżammu f'kundizzjonijiet ħsiena. Forpos kienu ġew ikkuntattjati minn vuċi għall-annimali dwar dan il-każ serju tan-naxxar. Madankollu għadhom qed jistennew informazzjoni mill-Gvern dwar il-qagħda tal-erbaljuni u l-pantera, fost l-oħrajn dwar is-sess tagħhom u l-età. Pero jidher li wara iktar minn 3 ġimgħat din l-informazzjoni għadha ma ngħatax għax pajjiżna m'hawnx veterinarji li jistgħu jiċċekkjaw eżattament il-kundizzjoni tas-saħħa tagħhom billi joħdulhom id-demm. Skont l-istqarrija tal-VRD li kienet ħarġet kważi ġimgħa wara l-faqqa l-każ kien intqal li dawn indikaw li l-kundizzjoni fiżika tal-annimali kienet waħda tajba, għalkemm miljun wieħed kienet juri sinjali ta' kondizzjoni ortopedika li teħtieġ aktar attenzjoni. Madankollu dawn il-visti saru biss permezz ta' vista minn barra, waqt li dawn l-annimali kienu għadhom maqfulin. L-attivisti jgħidu li għandha tittieħed azzjoni minnu fih sabiex dawn l-annimali ma jibqgħux maqfulin, hekk kif dan huwa l-oppost tal-ambjent li jixirqlhom li jgħixu fih.